Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Play! Guys, erġajna l-ura ħana għal-episodi ħor sabiħ u edukattiv u interessanti immens ta' Bajtu Bacon edin episod mill-lija 30. Jista' jkun wasanna fil-40s aħna ista? Le, naħseb 40. Għax aħna nodu namlu l-calculus biex niftem. 41. 41 wiċ talla da. Qabel, man komplu nejdu l-eżijiet, illumana għana mistieden speċjali ħafna jiena ħajkolli nejda. Etnuħu pjaċir li fl-aħħar għanna ġuvni maħna. Xieġifiri ġuvni? Ġuvni ħan sejjaħlu il-Bernard. Ġuvni. Għax jider ġuvni. Għandu complexion smooth. Guys, għalikom, Bernard Satariano! Issu telqa tal-ħajja jider. Kif għana l-idea? Isni ġuvnot, kif jgħidu xinanniet. Ġuvnot. Ġuvnot. Għandek nanna, ekk inti li tgħidlek kemm inti sabiħ. Le kollha mietu. Kollha mietu. Għandek xaħat li jgħidlek sabiħ, xaħat mqarf ħajtek. Jiena biss fil-mera. Inti biss? Fil-mera. Inti biss. M'għandek il-ħadd li mhux taħt it-trap. Jow fuq it-trap. Le. Trap abjad. Le. Tlaqna. Bella, ringrazzjaw l-sponsors għal-podda toħra A2Z Electronics li jħuħsib il-tech tagħna u kif ukoll l-air conditioning. onlineintimates.com għal-toys tal-adulti 18+ ukoll għal-min huwa Garden 5pointsgrowing.com. Fire and Fork, kull nar ta' band Fire and Fork, l-all you can eat meat, €50 biss. Black Box Pro li ser ikunu, aħna nkunu bizni għal-live show bieħda lew. Le, ħan nitkellmu fuq il-live show. Mana. Black Box Pro li qed jieħdu ħsieb ħafna mill-affarijiet tal-live show, parti li jieħdu ħsieb anka ħafna mill-audio tagħna li nirrekordjaw il-podcast bieħ. Stretta Pinta pjaċir maħna u koll l-lum bil-birra taħħom, sibuwa u koll until Fire and Fork, u Met Photography illi kunaw juħsibna jahdinna ritratti kull poddata li namlu mi media li jihdu sib jħost jawna unek għal-podcast tana. Tlaqna mal-ewel ma' Bernard Satariano, MX Association, Leo. Niġi minnom. Tiġi minnom il-bot. Niġi naqawn Eżatt. Ġi għala zobba. Vera. Madonna, mux jiet fuq il-Super 1. Niġi altament għala bibżobbi minnom. Ma kem ħallastu l-Max biex ikkonvinġejtu li tiġi b'gesta u maħna, di. By the way, li xena għamil premis jena. Vera xena. Jena kont jow marit, jow msifer, ma nafx ġara, u dawna għamlu il-production waħedhom. Iġifiri, kull meta sarek. U għanna kondix nafuħ, Eżattu, ma jafux minn għalla. Kull meta sarek, jena dejjem spiċċajt inkwetat, ġifiri, vera ma nafx se jiġri, ma kellix ċans naqraħ, għafdajt fihom, ġifiri, jina dispjaċini. Min issa, jina ġieli nkun għal Voice of Reason. Aħna staqsejna l-sħabek u sieħbek Mario li xtaq jiqpa anonimu. Kol storja li għalilna fuqek fejn inti toħroġ fuq għalilna ħanidilkom din l-istorja ma ilbuha kontriħ. Ġifieri joħroġ kull storja, per eżempju, għax ma nistax ngħid għax għandna preparat quddiem, mek per eżempju hemm storja. Li dan rebaħ l-award ta' da. Għalna ma dawruha kontriħ b'xi mod. Rebaħ l-award tal-li qatel xi ħadd. X'inhi din hija xi ħaġa li inti mdawwar biha ta' sħabek joboduk jew hija xi ħaġa forsi tant ma għamilx affarijiet iżjena li tista' taqalaw lil ħara fuqhom. Di tajba ma jkollok id-dawwara, ħajkollok id-dawwara di. Ħafna mill-affarijiet hekk għalidna ġifieri. Ħanamlu ċara l-ewwel net. First of all, jekk trid issa nibgħat il-kurja biex inqazzuk, ta' għax biex tajt li ma għamil xejn ħażina ma nifhimx. Imma dawk huma good friends. Li ħaraw lek il-ħara. Li jaqbdu mija. Emmek tinduna li ħbib tajbin. Ħbib tajbin. Issa, apparti jekk, rrit ngħid xi ħaġa u
Nsejt, kompli, JD. Le, xina rrit nara jekk sħabu kollu jobodu. Jow inkella Mario li xtaq jiqpa anonimu, Buġeja, Binġenis Buġeja Nivassallo. Li xebat taqla zbub biex titma lil-Mario li xtaq jiqpa anonimu minn ħazzabbar biss. Daw xaffariet. Ta' xettik xfuqa. Ma inti ma qrajtix di. Sajlek, vera. Dawnu għassifirxu. Ma misnix sifir, vera. Ixan dak lejsi għaxet nħosni għet naqbat jien, by the way. Nizlu 16. Nizlu 16 għaxet nħosni għet naqbat, għaxedna. Kompressjoni iktar minn biex tħossu l-bard fil-bidu ta' Marzu. Biex ħossi bard? Rit najt xaħġa li jett qabel li inti jett li għax aħna ma nafux. Għax intkom ma tafux. Sissa daw l-affarijiet għat mamlu differenza. Ġifiri biex kunu tafu. Aħna jiġi min jiġi, l-istejjer just jgħinu insibu angles ġodda. Jekk ħadd ma jtina lebda tip ta' għajnuna, aħna ġast ħan intafaw naqlaw lek il-ħar. Il-ġifiriet, għax emmek bis nistaw naqlu, memx jitabel, bella Bernard. U dak huma Fox l-atturi. That's the only angle we can take. U dawk huma l-podcast favoriti tal-PJ. Eżad, yes, m'għandniex information. X'kien niġu għaw, eżad. PJ ma għallunna xejfu, u da. Tajba. Tajba, proset, mela. U bat ikollu ġurnata ħażina, bat ikollu ġurnata ħażina, fuq minn ħan itkellmu. Ifem PJ jaf li ma primarju kont immur ukoll. Entu kontu tmorru fl-imkien, smajtkom tgħidu. Konna nitbabsu mill-istess teacher. Fejk, le, ma Kien gustus, is-ser? Ħafna. Min konna bomba x'ma kienux għaxru. Imma għana ġewna elbu fuq Mario, għallinna li jinti dijem tuħsibu per eżempju meta s-sir ħara, imma fl-istess nifs għallinna fil-kas dawruha bil-kontra, jiġifieri u jħuħsib lilek. Ma Zobna, jien uħsib lilu. tista' tieni kontest da Mario minn iż-żoppu, wa. Mario, inti tafu, mandux dan il-background li semma JD, ovvjament. Mario tal-imqabba, le, mux Mario tal-imqabba. Mux ħanidħol. Tajjeb anonimu. Għadda fintajni jow, Mario tal-imqabba. Mis-serjeta, Mux ħanidħol fiktar dettal fej joqot u. Whatever, ma nafu. Imma tafu, intax konna Mix-xena. nkunu. Eżatt. Konna nġu naraw li l-ek id-doq. Mela, eżatt, kelkom hobbies biħħafna dak iż-żmien. Intom minn daw ta' remedi u ek, ta' Eżatt, kokonat. eżatt. Mario trux? Le, Isma. le. Nuħsibu għax. Biex iġi jisma li jifem. Mux għet jixroballum. Mux għet jixroba, għazzizilna z-zobna jixroba daw l-erbatijiem. Mux Illum għanet ħanqod fuq l-ura. bil-4 forts. Illum ħanqod Bil-vera Fort forts. visit. Le, kien tajjeb. Stenna, xkont id-doq? Jien kont l-aħjar, mux kont tajjeb. Għallu. Issa sa radio nasad forsi. Għadek imma jek naqra kapacitajt iż-żom To naqra. be fair, ħana nfaqqa l-axar gig issa in July mal-lot. ħana ġan għamlu reunion gig. Vera? Illas. Ħanfaqqa l-axar wahda hu. Isma, għale, għalfej tal-axar, għax ħatmut. Zom, isma. Palazzi Osborne. Vera, vem ċans enormi li jekka tiġri. Zom naqra ħallina bil-baċajt. ċans. Meta ħatabel il-rehearsals? Ma nafx men san għamil, san naraw. Insa ħassara. Lata? Online. Noqgħod insabbat fuq il-boro dar waħdi. Ħassa, April, Mejju, Oh le, tajjeb, mhux Ġulaj. Ġulaj, kemm ħatamlu rehearsals? Għadkom il-kom għadduqu fl-imkien tridu Xi rehearsals. 4 snin. Imma jien tajjeb, ma tistax tinsa li jiena tajjeb. PJ mux għed toġobni di. Dil-ħagġa bl-avukat nitkellmu. Eżatt, wara. Baqa prattika bidejħ ta' Mux għed toġobni. Idejja, il-tennis elbow. Għed nsemmu ta' daw l-affarijiet ta' issir ħarawek. Għandkom xie, għaxina per eżempju niftakar storja dar-bost, niftakar Christmas Eve. U tlajtek u l-bitaf kif Christmas Eve, paċevil konna nitilaw l-bsim b'naqra ġlek u kot u ċkultant bil-ingravata u eku bil-biz. U konna tlajna u tiftakru kien hemm ta' ħexa hemmhekk għadu jeżisti ta' ħexa. Ma madux ħexa. Madux ħexa. Quenchers jew xijat. Kwexxa. Kwexxa. ta' xorfu, ta' xorfu. Tal-kantuniera. Għax hemmhekk qed insemmu ħexa hemmhekk ħxew il-park kemm konna vera neħdu Kien ikollu pjaċir. cherry wine, 1 Konna euro. nixtru Minn imorru ħafna pulizija. ħxew. L-ironija.
Mela kien hemmhekk kien il-park tal-ħażen. Sar bandli ta' tfal ostja. Bandli ta' tfal sar. U niftakar morna kissinna z-zibel konna ħadna ta' kizmin konna nieħdu hekk isa pitcher. Wahidna vodka coke u hekk u Jack Coke u niftakar konna nżilna. Tiftakru Memories kellu isu parapet u d-diem. Memories fejkin. Memories kien Dale Avenue. Dale Avenue. Dik tar il-fuq, da kellu issu parapet. U di kienem konna jiena, wieħed u ieħor ħabib tiegħi u ħabib tagħna. Konna flimkien, konna sejrin u nżilnem u poġġejna naqra fuq dan il-parapet. U daqlet, ejja bdiet tgħidlu ħuħsibu jien kont żibel mejjed. Ejja ħuħsibu f'daqqa waħda di tella l-xor parrasa. U spiċċaj nostja f'dal parapet. Nitremblu mal-art jiena wi. U nilabu bumping karsa. Mort id-dara ċomu. Nommi ħasbitni mux billi bet nejdlek. Daw l-istejjer si, inti tiħu ksib l-nis. Di xejta, di imma. Meċ, xejta. Meċ s-soppet għedlek għamil. Tara xie storja. Appajna il-ġlek, xieħsejt il-ġlek. Ġveri inti għattejd li tal-podcast vizavi id-diskussjoni li kannem barra. Tispiċċa f'nejka bil-forsi. Le, ma di storja kont ma wahda. Sirtara u għajt. Ixi storja di storja Jienet nejdlek. di storja bella t-smajta. Kont ħara u għajt. Jienet nejdlek. Trabilt imma. Spiċċajt bin-nies jihdu ħsiebi, mux għax storja. Li spiċċajt naħxil il-xaħat. Imma barra għalinna, bżon nbidlu l-perception li aħna mux sex biss. Vera jew li għalli li għambara. Ma semmi specifically sex. Mux sex, jena. Xamil tildik xejta, mux sex da. Barra, li rridu nbidlu l-perception li nis jasbu li aħna nibbulijaw biss, ma semmejċ il-sex darba. Imma beda l-program. Imma beda l-program, jekk ma nirċevux, għanna għalaw lek il-ħara. Ejja, vera, veġu. Tajjeb, le, moħu. Inta għandek xistejjer oħrajn moħu kalloċċa. Għatwa għajt paċe fil-lu. ġieli ħadu xsiebi ma maħxewnix, ġifiri, mux ħana jidijel, għax bla sex. Zaħx, bela sex u tifi. Spondi għataħħa. Jena vera kont responsible drunk, ostja. Għat ma kont daqsek disaster li kellhom jisa jew qatt ma xobt biżejjed. Għax jista' jkun, imma flix kun whisky xobtu waħdi u ma niftakarx il-lejl. Kellek dealer ħażin. Għax ma niftakarx il-lejl, imma jiena kont biżejjed, jekk qed nirremetti, ħani qaf nixrob. Jiena dak kienet il-filosofija tiegħi. Diġà tu lejt, imma diġà tu lejt. Ma x'għamilt? Xejt il-xaħad di fl-aħħar di x'istorja. Le, jiena ġesta ngħidlek il-ħajja. Xi xejt l-istorja jekk ma xejt il-ħadd. Imma inti ma ktibtix ġo, inti ktib ta' ġo xismu. Inti jina, jek tiħu għek xejt il-fwit, tajba? Jena da' xaddi. Tajba? Jek id-deduk xejt xaħġa. Jena di xaħġa li għakxi xaħġa u ġew. L-istejjer, l-spooner. Jakxi. ċamilt jen issa. Spoon. Ix. Da, di l-istorja. Xini li tabel il-cartwheels fuq il-karozzi. X'cartwheels fuq il-karozzi? Għax meta kont immur ħafna paċi u kont niġi ħara, kont ħafna drabi nispiċċa nagħmel il-cartwheels fuq il-karozzi. Dik l-istorja. Fej, inti għet minn dawk iż-żibel ta' swieq, Ejja, wis probabli. Il-ba kemm minn demel, Ostja ma qabdek xaħat u għamillek stinek ġenga għal-madonna. Kemm iż-żemel. U l-cartwheel specifikament ġifieri biex Umbul fuq in-nies u affarijiet. Taħra fil-parapetti u koll. Ħara le. Ġabu għet jahra darba bil-kamera. U jieħet ġibu jahra men ostja. Mux jiswiq bis, kull imkien di tal-ħara men ma nistax nifem. Ja, il-security Laħejt. Ja, isma, jina sabaħjar naqta. Jiret nikonvinċi ruħi l-qum is-Santi Krest. Għet nżom vera l-ura, ħanajdlek. Isma, jina mlu għacċara li ilu da spun, jom ilu. Ilu ħafna. Jena ma nafx jek rridu xemmorru għall-istejjer tal-PJ meta jkun ħara. Jena l-PJ nafu, din kemm darbet ta' din, nasabet tal-ewwel darba, meta kon ġejt mistieden ma dan ilu. Il-PJ nafu. PJ għandu xi ħaġa. Kellu xi ħaġa, eżatt kellu. Imma ħajkolli ngħid li għandek għax nassumi li kieku nerġgħu nagħmlu lejl kif konna l-istess jiġri. Dan meta jsir ħara, PJ ma jaqlax trabel.
ġast jaqbad jiġri. Mux bil-libba ta' ġast Forrest Gump. Vera, jiġri. U jiġri ta' xaħġa, ġast tara nizla pinċej. U inti tinkwieta xtejn, dana f'xi mod ħajqaf l-petrola. Ma jistax ikun li ħajibqa' sejjerek da, imma qatt ma qala ħessin ġast balla ġiri. Għadek tiġri inti. Ejwa, missa bil-ħwejjeġ. Kon nimmaġinaħ jinżaru jenu jitla jiġri. Jinżab il-penti vera jabbat jiġri. U meta kont qed tiġri BJ qatt ma tqajt ma xi kelb tal-pulizija. Di għanna ħabib in komuni, Max, mus nsemmi x'jismu. Mela darba din. Insomma, kienem mus nsemmi n-nies, wasanna, fej ridna naslu fis-6 ta' filgħodu wara paċe fil-karozza, konna kollha esse. U f'daqqa waħda ħerġim mill-karozza, nitkaxkru mill-karozza. Nisimgħu wieħed minna żejjer James fuq wara, nduru u naraw Suġġent tal-pulizija b'malamut, taflu Iż-żwiemel. U aħna kollha dritti jekk konna 4 subbiet, 19 kemm kien 19. Yes sir, on the crew. Sir, da probably kienet tgħidilna xi ħaġa isma' Tomu sax is-suq. Sewa, yes sir. U nduru konna 4 sewwa. U 3 minna sejn yes sir, għandok raġun. Microphone mhux vera, Timothy, ux bunduru. U naraw lil ieħor. Manna mal-malamut ser il-losta kemm Dik storja! Mela titrembel ma waħda mal-art! Dik, bro! Il-liba dajbas, jadak. U jorku ma wicċu ġiviri. Torok miegħu bdew il-ludik. Dust, jaw dak u maġralkom xej ġviri. Le, ġranna xeħx, nasib kena l-bambin maħna mal-ħarsa li tana ġifiri. Għax meta kont zaħir inti l-pulizija, Peach, kienet għawija. Kienem wahda heavy, Kienem wahda heavy. 45 jew xejdula. 65. Odu attenti kif tajdu. 65. Le, 65. Kienem waħda marufa insomma. 65 u PJ kienet. 65 minus 20. 65 kan għajdu. 65 kan għajdu la waqda l-programma, Kienem naqa 65. Ma rridx aktar problemi. Katkom, jina ninħanħalli fidejk il-lum tal-li ma nafxie. Zgura, jena għet nsir ħara. Mela, forse suġġett ta' ħbib sowa. Dan u kol għallon apparentament li inti ta'amel jekk iwedduk xi ħaġa tkun trida bil-fors. Apparently. Vera? Is it true? Tipo donut. Le, qed jirreferi li per eżempju ġieli nsifru. Nkun għamilna pjanek u jiena nħobb nimxi miegħu l-pjan nkunu għamilna u. You don't deviate għandekna OCD għal dawn l-affarijiet. Mhux dejjem imma taġi fieri imma ġieli kun hemm affarijiet li vera xtaqt nagħmilhom inkun ippjanajt għalihom u hekk. Allura jisni ma tantx nu pjaċir meta. Jekk tqum filgħodu u l-mara taħxilek il-breakfast, x'tagħmel? Naħxilila. Jekk iwedduk xi ħaġa trida bil-fors. Tiddiletta. Mhux daqshekk. Ma nabbaċ nagħti bil-pon ġifieri. Imma għalunna li tqpa' teqret ostja sakemm toħodha ġidid xi ħaġa li hija fil-karattru tiegħek. Tiddiletta bil-film sħorer. Id-dera tiegħek. Daw traits ta' serial killer, man. Inħobb il-metelu. Kolla satanisti daw. Kolla satanisti. Traits ta' serial killer, u bil-rispett kollu. La qed ngħidu dan. La qed ngħidu li inti għandek. Tina daħqana għas-sinister, tista' tina. Serial killer kbir. Kolla hekk jitqu Jeffrey Dahmer hekk kien jitħaq. Ċemplu l-pulizija, boys. Attur tajjeb da, Pi. Mela, Fuq l-atturi ħan nitkellmu dal-waqt. Imma għanna loba. Għanna l-ewwel loba għax peress li inti aħna għanna f'moħna li inti serial killer. Għanna din il-loba li ħantuk situazzjonijiet, ħantuk actually postijiet u waqt situazzjonijiet fejn l-aħjar titfen katavru biex taħbih. Dara, ħanamlu ċara. Jiena once again ma kellix naqsam ma daw il-lop, alright? Għana ċara. Issa, tu, toħdu, dana aħna
comedy podcast. Għallu l-ħabs xorta ġejmana. Memx, dana mux tutorial, all right? Għax biex jgħidu nis, edin taġġefolaw il-nis biex jgħatlu. Le, all right? L-għonis mux għetna ġavolaw biex jgħatlu, għetna ġavolaw u naqlu dejad fej jaħbu l-kasafru. Jien kon sinċir, ma ta' jina mux għan iċċajta. Tejġa affarijiet għax jgħadok bis-serjetà sieħbi, believe me, per esperienza. Naf. Mela, ħanibdaw intu situazzjonijiet. Mela, fil-ġnien tal-Palazz Verdala, lejlit Logist Moonball. Jow kif inu baħjur faħjar, ejja naqat maħna jek tħob tixroba. Tajba jew le? Da Logist Moonball xinu? Logist Moonball, ma taf xinu. Lalla, Mexos, ja, kemm intix kultura. Uħroċ mid-dar, menta. Justin, għala minn fuq il-kompjuter. Għannis li xorbuwa kifet JD. Iva? Iħalsu xaħġa sew, naħsepu biex imorru. Mux issa tal-presidenta, jgħatu donations. Donation ta' xi 3,000 euro. Eżatt. Donations ta' 3,000 euro. Imorru il-Palazz Verdala, Namlu xie buy to make moonball, jo. Buy to make. Mela, tiku taħbiħaw fil-ġin tal-palazz lejliet Logist Moonball. Tajb, ma jkunx għadu jinten dak iżmin. Mifem, il-buskett enormi, għarek kemm għandek fej taħbi. Le, il-Palazz Verdala. Fil-Verdala stess. Il-Verdala fil-ġnien. To be fair, inqas ħottem, għax ma sibx li ħaj jaħsbu li ħataħseb fil-villegġatura tal-president. Mela, under their nose jgħidulu. Under their nose. Kemmet jikbar tajjeb dan il-bugan villa. Dix għanda, xax tajtilaw. Jew xi siġra tal-frott kunu. ċajta vojta, mbatt jek titfen il-xaħad demel. Titla ħjar, mbagħad is-siġra. Li miss. Għadlek li jmiss jena. Il-Busket Roadhouse, Busket Road, il-Busket. Għalix kollax il-Busket. Fej laħjar li titfen katavru biex taħbieħ. Il-Busket Roadhouse, Busket Road, il-Busket. Dik kienet ċaġġa vojta tal-PJ, għek t-dakkal jelu għax kien ħagġilet miej, ma rieċien. Kien klab xi darba u dak il-Busket Roadhouse, jew restaurant. Xejta sorma, Max. Leħ, xie sorma u għax għalinna l-Busket fuq kemm għandu. Xienna. Busket Roadhouse fejnu il-melliħa. Di għattakka skun, għax ħajtuna l-ewwar tal-arċajta. Virginia għaddi salla. Dik il-ċajta hija il-Busket Roadhouse, Busket Road, il-Busket. Tista' timmaġina f'liema stat mentali konna dak il-ħin, ġifieri. Skont wet page. Issa biħa li qabad jgħajat miegħi il-PJ issa, għalli xejt iċ-ċajta u qed naqra żaċċa u miktubaw. Il-Busket Roadhouse, Busket Road, il-Busket. It-ton kifet, it-ton. Delivery ħażina ġifieri, jidispjaċini. Repeat the question, għalli. Fej laħjar li titfen katavru biex taħbieħ. Di għatakka. Spuna, laqta dil. Fej laħjar titfen katavru biex taħbieħ. Issa fimtek. Libja. Kempun jorata. Diħali għatax du stajb. Fejn laħjar li titfen katavru biex taħbieħ. L-imsida qabel jagħtu l-aħħar passata tarma, ġifieri xi 4 snin oħra. Bakemilo mostja, daj ajjewni. Ma dikx għalfejn tirrispondi għadi. Jispiċċa fil-baħar probably. Ek tiġi tajba, taħbiet din ħabba żgurem. Hemmhekk hemm ħafna mulek. Għaliex intefa' fil-baħar. Għax below sea level u hemm u l-imsida. Mela. Below sea level. Dak il-proġett kollu let jagħmlu biex jagħmlu reservoir ħalli jidħol l-ilma, ħalli ma jitlax fuq l-art. Hekk naħseb, mhux hekk. L-ilma kollu tal-baħar. Wow, x'reservoir. Le, ma vera, għadin ħajkabru biex ħajamlu jisu, they're going to create a river. Għalek jgħidu il-witt tal-imsida għax kollu l-ilma tax-xita nieżel u ġieli jitla l-baħar ukoll meta jkun xi il-qamar insamma. Agreed. Aħna mhux Valley Road qed ngħidu da. Jo, Valley Road hemm jiġi. Ifhem, Valley Road u jasal sal-imsida. Dak il-puntawiet, le li ġifieri dak hemm jagħti il-witt tal-imsida. Ġifieri eżatt, għandu raġun, jiġi jistaba taħt l-ilma so it's a good place.
Taħbiħ hemm kieku. Taħbiħ. Mela sissa kollha tajbin minn barra ċajta ħażina tal-busket. Tal-Max. Imma fl-ilm hemm ċans jiflowt ja, tittamlu bit-toqol bil-ġebel u hekk. Pal Dexter insomma, pal Dexter. Timli timli bis-simentu. Eżatt, tiħlaq xa sementu. Xaħġa tqila tittamel. Jon kella dit ċajta li jedna, tagħmel tgħidlu ċajta u bil-tanti ħażina. Fuck it. Imut bit-ċajta. Busket Roadhouse, il-busket. Mela, għajd li jekku xtajjeb li titfen katavru għab biex taħbiħ fil-freezers tal-Miracle Foods fi żmien l-Easter fej bitċa ħaruf talla. Direct, please. Ovvjament l-ar post possibli. Imma jekk tbiħu xaħat jiklu tmur vera tajjeb. Ma titqattaw biċċiet. Yes, titaħdem naqaħessi. Biċċaru f'talla. Imur tajjeb, huwa, kif timmarinaħ? Kif kellek xi Il-mix tal-ġrieden. Bela, fej l-aħjar li taħbi katavri, jekk tajjeb jew le. Fit-trailer ta' Peter ta' Tribali fl-Erd Garden. Waqt li qed jipprova jbella kienna li jgħid straight gas. Oh my God, tajba. L-ostja jużax pala tambur. Dugu. L-ostja man. Shit marud, bro. L-aħħar darba rajtu barra l-PBS sek ġi u għetlu għax darba jtiġi maħna għetlu. Jieġi taħseb? Jieġi għalena li. Raġel sew ħafna. Nice guy. Imma jider hot marra. Let's face it, das kem ma jidirx hot il-fish, per eżempju. Min jider hot, min ma jidirx hot. Eżattu, biex Mela, ġo ħazna lakrima vitis bl-approvazzjoni tal-owner għax ma jistax ikun li janki u ma jafx li l-imbit ħażin pesta. Pal Maldwine. Tamilu Staraniz jew xinu l-akramavinis mold. Fil-fatt dak huwa tip ta' mbit li konna nixorbu il-park ta' paċi fil-ġieli. Eżatt. L-akramavitis. L-akramavitis, fej konna nixorbu. Expensive kien għal-żmien l-akramavitis. Lekin l-orħos anzi. Bro, l-akramavitis biex tagħmel il-fenek jgħat. Mhux biex nixorbu. il-fenek. Biex jiddewweb il-fenek. Xotlu għazdija. Xtixrob l-akramavitis l-ostija. Konna ta' 16 u ta' 16 sena. Mux għalek etnejlek. Mela, jekk ux tajjeb, titfen katavru għaw. Titfen katavru fil-maħzen tal-AFM flok il-200 kilo l-ħazu qabel ma jirriżenja Byron il-King. Ħażin. Ħafna. Di aħjar ma weġibiex u. Le, tuġibiex. Imma ma jaqbillekx għax danna xi ħadd ħajjinduna bil żgur ħajsir uħbx. Mux dak il-liba Jason jinduna biħa t-toppardi Le dimma di ħażina xi ħadd ħajjaraħ żgur ħajjet il-fuq u kollox ġifieri mhux worth it. Imma mhux ħajindunaw l-insteraq jekk tisirqu. Veretu. Di naħseb xi oħra xajta ta' blażenz di ma nafx x tiktibtu għaw. Mela, fejni, għajdli jekku xtajjeb li titfen katavru għaw biex inti taħbiħ. Fit-tela tal-bidnija. Wasalna għall-ewel Intervista. Għax kif edna ħna li inti, kuħat jaf li inti, you're an actor, tamel ħafna short movies, long movies, kellek u vera marlek tajjeb milux, ġifiri. Irbaħtu xie awards, fej kont il-qassis u xek. Għadni ma rajtux, to be honest, dak, nixiq naraħ. Son of God jismu. Son of God, proset. Aħna tkellimna ma xaħat li inti ħdimt miegħu qabel, jew provide, propjament taħdem miegħu. Dana persuna fil-xena tal-movies, tal-films Malta, ġifiri, kulħadd jafu. Jena vera pjaċir ġifiri nedit jgħalu dal-intervista. Guys, għalikom il-ħabib tana Gemmo Portelli.
Meta rajt il-Bernard diħla l-ewwel audition għamilt l-iktar ħaġa ovvja. Kċejtu l-barra, ma tara xaħħal dak il-libba grunge fil-films tiegħi, mela alla Little Mermaid għand nifilmjaw jew. Onomatopea. Onomatopea. Għara fid-dinja tal-horror storja differenti, f'dawk il-films Bernard huwa bniedem kbir ħafna. Bizbis jizen 150 kilo. Tabbi xoloq l-istonku mux il-Turkija, jirrid mmur ma l-industrial estate ta' Bulebel jisib xi welder. Murra l-istonku, kieku jfalli l-pavi. Mimosa. Memxi tajt. It-tifel vizjonarju. U żgur li vizjonarju għandu para jnejn bħal dawk ħirġimnu wiċċu jnexru għamar f'nofsinhar. Xina ħares lejk tanti ħares ġofik li taħsbu ħaqbad konverzazzjoni ma' ruħi. Fellopju. Jien mat-turi seri biss naħdem. Bħal Chuck Norris. Dak attur serju ta' boss. Ħadem xi 390 film u ma tarax jitbissem darba. Serjetà. Chuck Norris tantu serju li fil-miliet jiċċelebra l-ġimgħa kbira. Frangelico. Darba minnhom kont se naqbad niffilmija Jurassic Park u kelli bżonn dinożawru. Allura ċempilti Lawrence Gonzi. Mux dinożawru, l-għarit il-divorzju, l-għarit il-kannabis u l-gejz gwis laqas iġerlu ma jħalli ma ġdnub. Il-dinożawru. Fistla. Bravo. Waqt li tinkellimkom bħalissa tinġeddet il-memorji ta' meta kont nidderriġi il-Madonna ta' ċoqqa ma' Jane Marshall. X'daqqa ta' zob kien fiha Jane Marshall meta kienet żgħira, mamma mia, kull darba li tgħaddili minn moħħi kolli bdiet naqbad żobbi u naqbad inħabtu mal-kampjonat tal-Konkatedral ta' San Juan. Bombo. We need to go to Bombo. Bombo. Fajtu l-legend, ostja. Xabba portali li proset PJ, ostja. Bikkejtuni, ostja. Nibkija. Vera, t-pjaċir, vera. Karattu tajjeb, ostja, vera. Mela, għetlek li tajjeb PJ da, għax il-PJ dejjem kull karattru biex toqgħod tgħidu kemm hu tajjeb. Tajjeb. Jiena peress li oġbuna high energy character xini kollu jħed baxx. Tibda tinkwieta. Ma tajjeb u għandu ċajt it-tajbi. L-ewwel Ouija board da t-tieni tajjeb. Ostja. Ġaġri laqas, nimu l-favorit tiegħek inti. Le, tiegħek ejja PJ. Il-magician. Il-magician ta' Ouija is a very good one. Ouija kella dynamics ta' Ġesu Kristu tipo. Literally. Kienet vera tajba Ouija, I agree. Hemm ħafna kollha tajbin vera. Proset. It-tabib għalija classic imma wieħed mill-classics it-tabib. Il-vet. Hemm segment ta' nies, ġifieri għalija kollox imbarazz li tagħmel barra tabib għaliex tajjeb. Eżatt, La. Veru, imma dak huwa segment żgħir fil-verità, il-poplu Malti. Mela guys, ma ninsewx għanna live show Bite to Bacon il-live it-2 li ġej ħajkun fit-30 ta' April u fit-2 u 3 ta' Mejju. Live ġol Warehouse 21, il-Kordin, bla ċensura u ħafna buzz. Ħajkun ġiex mistednin speċjali. Sissa għadna madnix xinu, ma naħseb. Ma nafx meta joħroġ dal-episode bħalissa jiena qiegħed mhux f'dinja men. Jaf inkun wedna minnu. Jekk fil-każ down. Tajjeb. Hemm ħafna xogħol, qegħdin nagħmlu ħafna xogħol u grazzi kbira l-sponsors li huma Bullu Beef Takeaway, Megatech, E-Cabs li ser ikollhom ukoll anke il-code BUB10 biex teħdu discount għal biex tiġu hemmhekk. Saigon Food Truck ser ikunu hemmhekk ukoll Blikel, Stretta bil-bar tagħhom u bil-birra tagħhom, Ice Stage, Wild West Bar and Grill,
Gozo Creations, Jessica Conte Makeup Artist, CAMC Security, 360 Safety, Peak Insurance u Ozo Cleaning, koll għetituna daqqatid biex namlu dan il-live show. Tickets, guys, minn buytobacon.com, jek tridu hemm bottuna ħamra daqs lostja fuq impossibli ma tarawiex, jew kera titlu fuq ticketmonti.com li għajnuna ħafna wkoll u tistgħu tiċċekkjaw buytobacon u tfittxu kollox li tridu hemmhekk. Tickets are on fire, qegħdin inbieħu, qegħdin palissa llum ir-rekordjan qegħdin fadal ix-xahar u ftit u qegħdin kważi 70% capacity. Ġifieri ħaffu nixtru tickets, ħanieħdu lejl buzz, ħammorru tajjeb, forsi morru l-isptar, l-ħabs wara. Sptar. Passa din. Passa din, vera viċina din. Guys, bukjaw tickets. Ħaffu! Mela, meta kellimnik, għettilna illi mort sa Thailand. U ovvjament, użajt il-kelma ovvjament. Eżattu. Mort ma' aħba. Eżatt. Xieġifieri, ovvjament. Daqsek mort Ruma ma mortx il-Vatikanu. Xieġifieri. U jien mort Ruma ma mortx il-Vatikanu. Imma Thailand ma aħba mort. Le, ma ovvjament għat umu tuħu kafe fil-ħodu, xieġifieri mort Thailand u ovvjament mur ma' aħba. Jina rajta ovvja, għax kun ħbib single lek, mort, mux ħansim ma' minn mort. Ma Mario. Le, jisek għatajt mort mor Amsterdam u għat mur ma' aħba u għazat. Eżatt, isek mort Amsterdam u ma tpejbx ħaxixa. Agree. Le, ma' sorry, ta' għalmin ovvjament li tqum tbul fil-ħodu u timla l-alla. Eżatt. Ovvjament li tiħu pjaċiri li l-mara ħajkolla tpoġġi fuq balla pipi kiesa. Dawk huma ovvjament, mhux ovvjament mort Thailand. Ma tellax is-sedil int. Nux intella s-sedil fil-ħodu. Ovvjament tqum fil-ħodu, tamel il-toothpaste maw u tejn il-mara taħsel snina. Timestamp. Ovvja, le. Jiena ta' ma ta' mux ġejdi, Alright. tista' tħallija. Li ma parti għed tifmu, għed mux għed tifmu li ma nishtiqx nitlef il-ġobjen. Dika tex kemili biex niprofa ndaħala ximkien. Nibidu tal-podcast niprofa nara kif għandaħala. Ma per eżempju PJ mar Thailand ma marx maħba. Taf kif taf? Taf kif nafu? Għax mort ma tfajla u għajnejja dom f'wiċċi. Eżatt, u jek ma tkun single, mux ħadam ekku. Emmek hemm ħafna danger imma le Thailand, hemm ħafna ladyboys, le? Eżatt. Danger min lady boys. Eżatt, Danger in Tijuana, Mexico. Le, għaxek għallinna 99% konċert li kienet mara. Xkont tamel ku kienet raġel? Le, Jow raġla. Kod nejdila ħanħalsek xorta, imma ilbes u itlaq bil-mod. Għaton fuq xie Tħallas. Ma xovja! Tani sekrettaj tiġi l-melita, tikki servizzu ma jkollok xaħġa ċenil, so tħalsu. Le, xtet fall għax inkalla kuna mixxiet, le, jek ma tħallasiex, daw ġili kolla minn xaħat, ċemplulu, għalla xie xeba, Mela ton fuq 100 euro, jow $100, t-riskja taqla xeba, la mux xaqot terda una għabel Le. Ox, le, l-ostja. PJ terda u inti kieku. Skont, xtomma kollu. Ma terdaw xetmek. Ma t-provax niprofa nġerju. Le. Once nkun fija tgħid fuck it, once tgħid ton fuq €100. Għallen għast ħaddem naqa fizjoterapy, ju. Jien reġa kont 99% ċert fil-fatt, eżatt. U imma dejjem jibqalek dak in-naqadubju, fimt? Għax saru jiperfezzjonaw, fimt? Speċjalment Thailand u Filippini. Thailand, they're very, għastinduna. Fili kelmu kek, right? Vera. U xamil tiġi pajtek bil-ħarama sormok sa' kem nizzajt l-qalzijiet? Eżatt. U mbat. Umbat. Jena naf storja ta' wieħed, ta' mar rrid imur ma' aħba, u rrid bil-fors. Imur, jiprofa jamlu trisim, ġifiri u sieħbu ma' aħba. U sieħbu ma' riċ, għadu le, għandi xabtit noqot jena nġimijak. Eżatt. U għek, tiba għandi xabtit, du liħu, wejja, insomma, u wara ħafna ħesru, u dever nixu għallu mela fakit, eja, nġimijak. U dana sieħbi mar daħalek lest, ħallas li u ma għamlux, u li ħor għamel session jaxxil aħba, u li ħor ġast
Mux ovvja ta' dak iżbub kollha. Zap, ja. Kien hemm video ta' tnej tiftakruh dak video antik kien viral. Dik imlija bro. Dik heavy kien. Nafsar minnhom dak in-nies ostja. Vera, dak heavy. Jena darba kont smajt li dak kien fetaħ xi kafetterja u semmija imlija bro. Ejja, fetaħ xi u Thailand, ġifieri, shower time semmija, shower time. Bis-serjetà, kebbu, għalla Legend, sobbu. legend. Jew businessman, businessman. Jekk għadek trid namlu podcast li jekk tallak fuq, no, jekk inġibu. Isu l-koħħu jiftaħ snakbar bomba. Il-ostja, maddo. Bil-fors, ostja, bil-fors. Bil-fors. Sħabek jinstema kolla drugati, najdu għakif U tħobbu tmorru camping u ek, donkom, le? Ejja. Taħseb li San Blas joħdukom camping Probabli, Għax drogi, xorb, ħab, STDs, minn tixi fitness model, najdu għakif inti meta taħseb li ħat għaflek qalbek. Isma. Ixi ġifiri daw l-affarijiet left. Madonna, session roast ostja. Fuq. U le, ma tantx miskin. Ejja, le, jemmex. Isma, xinu ek, da xej ċajt. Jena namel isu 10 snin neix unhealthy, u bat nanqos 50 kilo f'sena. Biex blozempik? Le. Kif, fil-zoqton fuq. Vera, ma 3 snin ilu nqas 50 kilo f'sena. Ostja ta' U serġa' jizdittom. Eżatt, xfissi ġeqijad xie 250. Imissa nerġa' Maċ eżagġerazzjoni. nerġa' nonqosam issa fil-fatt. Iqaw, jen għandi bżonu konna nqosta ġifiri. Għanfaqqawom daw jew. Big time. I get you. Ejja, Għanbidlu naqas suġġett, alright? Quick fire questions. Quick fire questions daw, alright? Laqna? Iva. Tibda int jew jien? Nibda jien. Ejja. F'moħħok, f'qalbek, f'saqajk, fejn ħatkun l-ewwel vina li ħat instadlek trombozi daqs volleyball. Quick fire. Quick fire. F'saqajja. Tele. 50, 70 jew 100 euros. Kem taħseb li labna flus bejnietna li inti għandek id-diabete? 100 ta' xem kważi ċertezza. Kopli, ejja. Michelin, Pirelli jew Bridgestone. Li ma ditta ta' tajers ħatarma fuq il-wheelchair li għatawlek saqajk bit-sokkor. Mux Pirelli għax nobot il-linter. Ħażin aġeb, aħjar kien legali l-abort fi żmien meta ommi kienet ila l-pija. Il-livell ta' reċtar tiegħek fil-films li ġatna naraw bil-fors. Le. ħatmu iġalek u, dan pal-podcast ta'kom u. ħatmu iġalom jaraw in-nies u. Għandu raġun. Jiena naħseb li konna podcast Għandu raġun. vera safe. U ma morrux ħabs, jekk xi darba l-PJ kun ma jiflakx u ma jiġix. Biex ngħidu kollox, minn beda l-PJ magħna. Niddejan nfaħru, imma l-level żdied. Mala. Ta' ċansijiet li nidħlu l-ħabs. Però l-età tagħna naqset, il-potential age li ħanikbru. Benjamin Button. Għax l-ammont ta' anzjeta li għanna ma' kull Et norqod dejjem buġik ta' ras. Jena kull-jum buġik ta' ras. Għal kull ħaġa tajba dejjem hemm the opposite reaction. Dejjem hemm x'tagħmel. Mela, għalulna illi għamlulek xi ċajta u dit involvi tfal. U allura ma nistgħux ngħidu. Għaliex ma nistgħux ngħidu. Le, ma nistgħux. For fucking obvious reasons. Xi tfal, Din xini li toqgħod tafas il-buttunet trendin tal-kamera waqt li tkun qiegħed in public, ġifieri. Spjega ħanna naqra din. Dik darba kont imsiefer, konna msifrin, konna morna naraw il-Metallica u hekk l-Ingilterra. U darba minnhom konna qed induru Camden Town u hekk ta' fint meta qabel jibda jew wara l-festival insomma. U inkalli kamera ġdida, kont isni lox, isni ferħambja, u bdejt nieħu ritratti random, ġi minna qasbis nħares li il-kamera, dendilta hekk.
Den il-kamera minn dawk il-digital dawk tiftakar. Biex tisma' l-ħoss inti. Serial killer. Nieħu ritratti random. Serial killer, kien inti tagħmilhom dawn l-affarijiet raf, ma tagħmilhomx. Serial killer. U konna fuq train, minnhom u kont qed nagħmel l-istess ħaġa jien ġifieri. Ritratti random ta' barra hekk, ġin punt. U kien hemm ġiet mara fuqi, qalt li isma' inti qed tieħu ritratti tat-tifla tiegħi. Pedof. Qalt li t-tifla tiegħi għandha 16 ta'. Qtlu qtla le ta' mhux qed ritratti tat-tifla tiegħek. U probabbli wieħed mir-ritratti li ħadd ġibt lit-tifla tagħha fil-kamera. Għalt li għax it-tifla tiegħi batit li SMS, kienet ħdejja ġifieri, kienet ħdejja, batit li SMS qalt li naħseb dak qed jieħu ritratti tiegħi. Tara teknoloġija kif ħaxxik. Ġej jinventaw l-SMS. U jien ma konna nagħmel bebda skoff, fimt jiena. Ġest qed tiġbed. Jiena kont isni ferħam kamera ġdida u ġiet fuq insomma u qalt li urini ritratti tiegħek. U probabbli kienet taħsibx li tratta tifla tagħha, qasbis rajthom kont. U għattela għandi affarijiet privati, ta' marriċ nurik ritratti tiegħi, mhux affarijiet xħat ritratti. Mhux hekk. U kieku baqgħet tinsisti kon ngħidilha jiena gay u kont gay ma' dar raġel u ħadd għandna ritratti u għalhekk marriċ nurihomlok. Ma baqgħax tinsisti u insert qabeż passiġġier ieħor alla isma' hekk għandu raġun, jekk ma jridx jurikom ritratti ma tistax iġġalu. Agreed. Imma mbagħad spiċċa tajjeb, ġifieri ħariġt infuħ xorta għax Ma tek blowjob. All right, mela. Sorry. Għax baqa ma ġara xej fil-fatt, għax baqat dejja di il-mara, bat waslet l-istop tagħna u nżilna. U bat jena xismu, forma tiegħi il-kard, għazbis kontrajtom ritratti, ġifieri. Għazbis għandi ċertezza li kien hemm xi ritratt tagħha il-persuna. M'għandekx idea. Eżatt. U ma kienx xi skop sesswali jew nittien data, kont ġast ferħanu. Jena għammek id-dizappuntat. Li mux sessuali. Jew li mux stalking biex eventualment noqtu li xaħat u nitfnu. Għaxħana bdejna bis-serial killer persona. U jena vera wara dal-production kollu, jena tħalt fil-karattru tijak. U il-fat li ma miltix ta' posta, et nħosni naqalet down. Jena, xtaħtet kunna aktar creepy, ostja. Trit wara l-live show nil-likwidaw kollox. Actually nil-likwidaw, naħar u l-post kollox. Naħar u. T-likwidaw, mbati ġo l-firefighters biex likwidaw. ċajta fwajta. Ettinna, l-SMAD, ettinna li jommok taħsbek gay. Imma pedoflu gay taħsbek ommok jow. Ġifiri, zom waħda. Spiega, please. Li ġara li jinfħajti mkonċi laki ħafna bħalkom. Fimt, allura. Għat ma kelli xi relazzjoniet twal li nwassal li inlaqaħħa mommi, tfajla, fimt? Allura, issa assumiet. U skoprejta, għax darba sifirna, ma sħabi ġuventur biss, morna Ruma, u nserta dak il-weekend kien hemm il-Euro Pride. U aħna ma konniex nafu, ġiri pjanina ħażin, għax kien hemm toroq maluqin u hekk ta' fint, u xeba karrietek. Ma ratekx tiħu xi balla ġem markers u hekk. Jew xi bnadar u hekk. Le, fil-fatt għazbis konna nafu bieħ, ta' part. Le, vera. U meta ġejt lura, għax dik tħobb tara l-ħabar Italjani, fimt tara għadam dak it-tip ta' nies. Madonna bil-birra, beqa jesset taħodna mal-ewwel birra, tħobb tara, tħobb terdaw, fimtu. Nikompli, sorry. Tħobb tara stazzjoni Italjani u fuq l-aħbarijiet ġabu li kien hemm l-Euro Pride. U għalt li jestra kien hemm l-Euro Pride, tela ma konċ naf. Umbat ftit wara nirċivi SMS minn għanda. Kien hemm miktub fih għal ma kienx jaf. Kienet diskutik ma xaħat. Ma xaħat, tifisser li di kienet diġa diskutit qabel fuqi jemma xi oħta jew hekk ġifieri. U kienet qed tippjana l-saqsini meta niġi lura
U għal ma kienx jaf, issa ma tixtemmen laqqas. Batitu lili bizbal il-messaġġ. Bizbal. Bizbal batitu lili. U ma batilix xi-tip ta' per eżempju xi video message bla flok sejrek. Jew xi ħaġa ma kien hemm l-ebda tip ta' evidenza. Ma d-dejqniex ta' ġifiri, għax kena għabazzi ġifiri, ma d-dejqniex. Ovvjament, U di ommok stess u ħazbitek milkshake tal-strawberry. U mux hekk biss, komplej nikkonferma li taħseb hekk għax tħobb tara fuq ir-radju kien hemm in-notar, fimt? Jgħid pereżempju fuq il-cohabitation law pereżempju. U qalt li notar qal, attent. Għalt li attent ikun min ikun, għalt li tkun raġel jew mara attent bil-cohabitation, għalt li hekk, fimt? Ma good on to your mom, supportive, big time. Ma taħsebx li ommok taħseb li inti, I mean ommok stess di welditek minn ratek tikber kabritek għaw rabbietek u hekk. Ma taħsibx li hemm problema li inti m'intix taċċetta li inti gay forsi? Fil-fatt nirrexta u hekk u ħadsem fi musicals ukoll ġifieri. Fil-music mela milkshake tal-figol. Imma Jaċċettaw matturi mhux milkshake. Mhux għax forsi qiegħed fil-closet. Eżatt. Qiegħed kbir wisq ma sax toħroġ minnu l-closet. Tafxiex, għandek oħtok. Għaxek il-wieġeb jien meta. Neraġu. Xoħtok. Ma nistawx. Issa hekk aħna Nistaj kemm meħel uħtok u sabija. Gustuż oħtemaw xu. Iktar u iktar mela, iktar u iktar. Mela apparentament minn nista' nara. Hemm logħba. Sponsorjata mill-benna di, Taste the Milkshake. Taste the Milkshake. Di ħanilagħbu logħba jisimha GTA. Li din hija il-gay test analogy. Sowa, jew inkella fej aħna ħansaqsu ġifieri. Ta' mistoqsija. Jesu biex naraw jekk intix gay. Biex naraw jekk gay għalax inti jisek ommok għadha mhix. Diġà tlek is-soluzzjoni. Lej, ma parti, ma għana taf jinta daw is-surveys biex tara jekk inti xekku. Jekk għana l-istess ħaġa, mena. Għanduk naqa scenarios. Għajt ibda. Mena, tittajdilna. Li mi l-iktar riħa li toġbok? Għandek. Għattin l-options, alright. Għandek ġelat tal-strawberry, kif xaba jgħid. Għandek jew riħa ta' fjura, jew riħa ta' ġobon. Skonx toġbok iktar nibda nittikjaw il-boxi. Riħa ta' fjura, ta' Ta' fjura. Ta' fjura. Mela nimmarkawa. Immarka, għamilla. Xinar ċisi. Mela. Very good. L-aktar kantanta li toġbok. Mad Black, Glenn Vella jew Waden. Ovvjament, dik trick question, ovvjament, u jina ta' Ginger toġobni. Ginger bil-J. Ejja. L-iktar strument favorit tijak? Zobbi. Il-flaut? Il-fifra? Jew l-istrument li seri waħlulek ma' qalbek minħabba l-kolesterol? Dak, ovvjament, u. Il-pacemaker dak? Pacemaker jiġi dak. Jizzob jadu l-strument, ostja. Mela, l-aktar drink li joġbok. Birra, vodka, jew blu karasaw bil-pineapple u ġiex qatrit libba. Il-ostja. Għasib. Ovvja, stretta bir. Bravo, ġibna għamiltija speċjali. Vera, ġibliħor. Wasanna l-loboħra. GTA 2. Kemmi tajba, stja! Kemmi tajba kamara tal-ċeja! GTA 2. Bela, li ma loba ti preferi tilab ma sħabek? FIFA, Mortal Kombat, jom il-ġibal ewwel. FIFA. Mela. Pro Evolution propja. Di liktar wahda li għanda points. Eżgur, għax diħa ma nafx bija jien. Eżat, di ma tafx bija inti, di għamil tajjena.
Kif tixtieq tmut? Tikol wis KFC? Itajrek SUV? Jew btilja HIV? Ovvja bil-KFC, ju. Bil-KFC. Jena, baby, KFC tajb ħafna. Li għandek tajb illi tajrek SUV tmut mal-ewwel. Eżatt, but doesn't get prolonged. Bil-KFC kollok jagħmlek l-istrument u hekk. Eżatt, għandek il-stage, so xi dwejja. Jiddependi kemm ikun għaddej l-SUV, ikun għaddej bil-mod terdaw. Vera. Skont. Xort nspiċċa nerdaw. Eżatt, għana għaz bil-HIV tu għazja pjaċir. Is he gay or not? Spooner fidejk inti tifhem. Għaliħiva, għaliħiva. Tellajna ritratti tagħna bil-panties, AI generated. L-ammont ta' nies li jedin jisnu ma' l-spooner u eżaġerat. Tal-bliħa. Għalben spooner fucking zejjetu. Charles Endron ħaj id-dizinjaw lek toqbata son ġdida li. U tilbisa. Għal-moonball. Umbat jitfnu kem. Jitfnu kem, eżatt. Wara li jaħdmuk. Jiġbdu l-kok bit-toqba ta' sorbok. Wara li jwessaw ilek. Inti għettinna li sissa dak għad ma daħħalt xaħt id-dar. Hija waħda mill-problemi għal xiex taħseb li da suspett. Imma dan għala xiex għad ma daħħalt xaħt id-dar, għax id-dej daħli laqħab il-lommok. Liġi għali ju flight minn Thailand. Jekk inti minn għalik li hemm xi ħadd hemm barra li qed jara dal-podcast u ma jaf jew ma jissuspettax jew inkella ma jikkonfermax illi mhux Thailand biss mort ma' qaba tiġi xtejtli illi you're not in the right. Tifhimni? Insomma tagħna hemm biss. Le hemm biss. Hemm biss? Oh, party time out mur mal-boys tuħu bazz, di all right ġifieri. X'differenza hemm jekk ġifieri mela żomda. Iġveri jena niġi kriminal jek jemmur ma' aħba Maltija u l-dajmur aħba Thailand? Le, kriminal ġiġi. Le, ġveri huwa bħalissa eħet iġi kriminal. Jek jaqbdu kriminali. Mux eżatt, ma' Thailand legali. ħafna mid-dinja legali, Malta bisle. Thailand legali, ma naħsibx li legali Thailand. Xejru l-ek zobba. Papi! Xandu xjaqsam. Allaw Malta jiġbdu l-kok fil-mamudiji. Ma tistax iġġerriħu taħxi, tiġbet il-kok, Ellawdu. Taħxi moħħok, mux mara. Għaxen differenza bej illegali u ellawdu, tkun ellawdu. Decrease, decriminalize that, and relax, yes. Ma illegali Malta li tmur maħba. Yeah, yes, you can't. Solicitation and prostitution is illegal here, finish, full stop. Jek jabduk terdaw. Memx moti, ħoru. Jena, u kol meta bdejt inkelmek, battinna voice note ġifieri, u pajna ħarsu lej xulxi, meta smajnija. Inti għettinna, dawn il-preċizi kelmiet. Il-karriera tal-films tijaj bdiet issa. X-karriera jibela. Tibdiet issa. Mish karriera di. Għax jena dejjem kelli full-time job. Xkont tagħmel qabel? Għad għandi full-time job. Għadek, aha. Għax mawx flus fil-xena tal-films. Għajdli. U eżatt. Allura, dejjem reċenti ma ħadd Son of God dawk li semmejna. U dawk isu qed naqbad ftit insir famuż imma mhux ma' n-nies ta' ħafna nies daw jgħidu xi żoppu Son of God, fimtek ħajdu l-udjenza tagħkom. Ma fix-xena qed ikolli nsib iktar faċli nsib parti għal short film li jmiss. Pereżempju diġà ġbit 6 short films dis-sena. Oh, stja dajja. What do you get out of these short films apparti li taħal il-ħin, ġiviri? Le, fis-sens għax le, bis-sejja ta' issa, hemm ħafna ħessil involut biex tagħmel anki biċċa 2-minute video, man. Hemm xebba ħessil involut żgur. U ma nasibx tħallas l-eluf għalihom daw, jew they're paid gigs. Anzi, l-biċċa l-kbira ma nitħallas. Għalhekk qed ngħidlek, it-tir il-lejm huwa li kabbar l-exposure ikun jafu iktar nies u hekk. Lejm huwa li forsi xi darba nitħallas biżżejjed minnhom li nkun nista' nieqaf mill-full-time job. Jekk xi darba titħajjar toħroġ gay, ejja fuq dal-programm. U mal-ewwel ġifieri jkunu jafu bik in-nies. Eżatt. X'taħseb? Jaf ixrob milkshake. Ma listen, daw huma l-fatti huwa.
Iktar hemm ċans li nerġa' nonqos 50 kilo oħra u nerġa' niġi jekk tgħid bħala mistieden. Ija, 100%. Għad mort tistudja barra jew hekk fuq dawn l-affarijiet. Le, ta' ma nitħajjer nagħmel xi darba, nagħmel xi sena l-Ingilterra. Pereżempju. Jien għamilta bil-music għax jiena drummer tajjeb u vera tal-ostja. Vera cool, I would suggest it. Livell ieħor. Ħankun fair! Abbadni l-ikbar depression ta' Haiti? No fucking shit ta' ma qbajċ taħta. Et niġi bil-mod. Jiena mhux biex nħassallek festi, imma din il-biċċa xogħol li tidu ssifru barra biex isiru tajbin, taf kemm pruvaw? Taf kemm pruvaw? Le. Ħafna. Taf kemm irnexxew? Le, insomma, għandek Max, jew. Komedi fuq. Għatrajtu l-għotu għahin, għal-da, jow ġaħ dolur. Actually, taf minn irnexxa? Abigail. John. Irnexxi la boyfriend biex teqper. Biex nġib Hemm dik ukoll, hemm dik irnexxiela. John Mallija. Abigail. Hemm li rnexxew imma. Għajmi Malta għadna nsemmu l-Orestek Irkop, postja biex niftar. Il-min? Orestek Irkop, u rina l-Orestek Irkop. U dina ġifiri zom, Abigail ħabba l-boyfriend, għasab il-boyfriend. Tux għatax Orestek Irkop il-ritrat li ħatara probabli meta kienu jihdu ritratti bl-explosion, ek. Jitattewi. Għajmi, kien attur tajja pur nexxa ġifiri, imma għandu Wikipedia, għandu Wikipedia. Għandu Wikipedia. Għaw ħafna li għandu Wikipedia, Malta ġifiri. Jien għandi IMDb, Mela, għant tibda bla IMDb 100%. Kadda nistaltin għanda IMDb. Allura. Oreste, dak l-isem, nsitu d-dinja l-isem Oreste. Ma domx joħorġu. li jeżisti. Ma domx joħorġu Orestes. Inta tajt li ġifiri li Abigail Mallija sifret ħabba għax sabet boyfriend. Jien ma naħsibx nistgħu nelaboraw fuq għadi. Le, ma fekas two birds with one stone, bro. Tlifta, strajn, tlifta. Titħajjar forsi. Nishtiq, nusem xi film tagħha Abigail. Brava, ħafna good shit 100%. Kellu meta kien il-PJ jaħdem magħhom kellhom produzzjonijiet tajbin. Pete. Tajba ektib klient tiegħu. Eżatt. Minna eżatt. Tajba ta' PJ. Wow, infatti minna il-PJ Abigail mi xej. Grazzi għal PJ, Abigail nexxila ta' suċċess fil-films. Dibiċa bil-IMDb ta' Abigail. Eżatt. Carlos ma jaf xej. Il-lastru. Kollox fidel PJ. Għadduħ depression il-PJ. Kemm jobodhom daw l-affarijiet. Mela, fej wasalna. Inti tħobb il-ħdurat fil-films. Dik sa' ma jafx. U kull talba li toħroġ ma' sħabek il-jili tispiċċaw bik mandra mejjet. Mela, inti tħobb il-ħdura fil-films. ħdura fil-films. Mux ħdura. Jaġbuni horrors. U kull darba li toħroġ ma' sħabek il-jili jispiċċaw bik mandra mejjet, sewa? Ejja. Tajjeb, issa, x'taħseb li tajt fuqek Marika Mitzi waqt Popoli? Mini Marika Mitzi. Actually, qed insemmilek. U mhux apposta ngħidlek, vera ma nafx minni. U actually qed insemmilek il-Marika Mitzi għax kieku semmejlek l-oħrajn ħadd ma jaf minn iż-żopp. Ma l-Marika Mitzi, ġifieri x'taħseb? Ma tafx minni? Ma jistax jirrispondina mela. Ħantellawielu di Marika Mitzi. Ħantellawielu? Ostja kif ġejtu preparati, boys? L-ostja. Tafa dila. Dik kienet attriċi wkoll, kienet attriċi. Eżatt. Mela. Ipokriti. Aħna kellna fuq Popolin ħabba dit Kastatwan li tellatilna. She was very much against what we do, which is fine. Imma bdiet tajt affarijiet ta'. Tipo li isemmet li l-Olanda ma jagħmlux daw l-affarijiet qalet. Qalet xi ħaġa li barra ma jsirux dat tip ta' ċajt ngħidu aħna apparently. Kont tafa di li barra. Anzi, jiena fl-oppost. Aħna vintajnijom daw. Aħna vintajni id-dark humor. Dark humor aħna fidejna ġviri. Per eżempju. Mill-liġijiet ma tistax. Louis C.K. per eżempju. Nista' ngħidha. Mela. Darba qal għandu ċajta. Of course, but maybe. Of course illi tfal
illi Hey, It's a quote. Of course, li tfal li għandhom nut allergy tipproteġihom at all costs. Of course. Agreed. But maybe if nature did this, why don't we let nature take its course? But yet, of course, we need to protect them. Agreed, U jiġi eżempju oħra mbagħad. fimt? Eżatt, ikompli, għaddej. Of course, so, int għandek nut allergy? Għandi jena. I nut. All over your mom. Ovvjament, Louis C.K. mhux qed jgħid. Ismani, biex Biex noqtluhom? Noqtlu tfal, fimt? Le, ma U ċajta, natura, u. 100%. U Louis jgħid C.K. iktar legend. mbagħad. Ma nafx li tnorqod fuq għadi. Louis C.K. legend tal-legends finished. Tnorqod fuq għana kif naz. Imma vera, anyways, it's fine. Marika, you don't like our show. We actually, fl-axħar, invitajtek fuq il-program, fl-axħar, għetilla, tiġi nistidintek, invitajtek. Tiġi mistidna, ma tiġi. Le, malxiex mandiċ tiġi u t-rebattina. I mean, noħorġuna, għaċajt namlu ċajt. Il-kem tkun Namlu tajba. ċajt bħal tila lini jien. Nista, vera, jena les, xi darba namel Program clean. program clean. Eżat. Les namela, U tiġi Marika. għanna bizzejed views, nista namlu wahda. Naffordjaw naħxu programmi. Naffordjaw naħxu programmi. Ma ħer bdejt Mela, minti, mela. ħammorru, le, Peach. Le? Għajdu li meta ħanħod off. Jimmiju, Vera, Peach, jassem minn dutħalt mala deqqat maħat wahdof fost. Jakku wahdof, men. Għamilna favur. U jek, anzi, aħjar miljof sikka. Sikku gidba. Mela, ħaraslu naqra l-karriera flourishing tijak. Dan huwa riklam li jem fiħet fi short films li għamilt inti. Mux danzi. Għamlu kollu, ġifiri. Le, bitċa. You came back from your precious America to pay us a visit. Yeah, I came back for some inspiration and to see how you lot have been doing. Inspiration for what? I thought you went abroad to open a business. I think selling vintage clothes. But that was after your grand flower selling idea went bust. Nah, man. Film, media, and content creation is where it's at. I'm doing some ads and marketing material for some companies, and it's doing really well, actually. Da kważi kollu ħadġibu. Okay, and Setjaw how many għal-premissu. clients have you got so far? Huh? Don't be like that. Actually, I should ask you that question. Looks like a ghost town here. Ghost town. Listen, let me make an advert for your shop. Looks like you need a boost. At the same time, it will help me get into the Maltese market. We do something great. I have lights, equipment, cameras, some crew as well. We'll find a prime slot before the evening news, and it will be great. What do you think? You mean like on TV? Come on, man. I cannot afford it, man. Relax. I know some people at PBS who owe me a couple of favors. We'll have it ready by L-PBS? Friday. Friday. It's gonna be awesome. Ħajbda. Dan il-reklam ġiri. Tara jem għagħiri. Libba ċervines. Issek Hispanic Jesus, osti. Oh, Jesus! Buy your nails from Ray's Ironmongery. The right nails for the right job. Fi żmien perfett ħajjoħroġ dal-episod. Libba kemm heavy. Aħbar, libba prost. Jalla jenqalalek il-ħessil fuq u għalek kurejnieħ biex jaraw hinni. Ġifiri, ħansir famuż bis-saħħa ta' dal-episod. Eżatt. Imma l-fama ħażina. Jalla jaqbdu miegħek il-kurja fuq, u da. Għaliex ma stiddux fuq Populin da. Għax għadhom ma rawx biżejjed nies, issa bis-saħħa tagħkom ħajarawh. Jien naqbes għalik.
Mux għalija, jina attur kull ma jen. Ħajaqla xiet fuq. Ħajaqla. U dik ċajta antika, ta' ċajta antika. dik mux oriġinali di, ta' Le, ila tintqal ċajta. 100%, eżatt. You just you put it into movie, into film. U mux jien attur biss. Eżatt. Jien attur biss film. Malta Malta. Vera, Malta Malta. Ma tajba. U inta Son of God rajtuħ. Nalla, mela. Ma għamtux bizzejt research. Le, mela daħareċ. Nistanna rawx imkien għax provajt insi, ma sajt. Ija l-istess. Nistanna legally jek piracy. Tista tarax fuq YouTube. Għax ovvjament mux. Għada fuq YouTube, bo, bessa naraw. Mbatt nejdilkom wara, mux ħansemmilkom issa. Ma għamtux bizzejt research. Għajt, mela we plug it, ejja. Anzi, ħanejda. Le, Mela, tija. xalli takxijel, forsi għadhom marawċa. Le, di mux spoiler. Di mux spoiler. Inkun assis gay fih, Son of God. Normali, bro. Lex, għax il-kom episod sħiħ semmu ekki nix gay u le. U imbus raġel fuqu. Vera. Ija. Ġifiri. Dbos fuq raġel. Imbus raġel fuqu, Son of God. Ġifiri, assis gay li mux daqsek ċert mill... Raġel eufemizm għal-tifel? Le, raġel. Raġel. Famużi biex. U insomma, mux ħan, il-plot mux ħanejda kolla. Agreed. Le, ħaftisiet, issa għabbat il-kurzita. Real life documentary għamilt. Eżatt. Niftebu. Kull versi naraħ, vera kurjus. Il-verità iktar bistir ġil mill-nisa Thailand u Ek tiġi kważi, eżatt. Mela, għanna xaġoħra, għanna xaġoħra minn tijak. Dan huwa promo ta' Family Feud. Il-lastan tajjib da. Saqsejna 100 persuna f'Malta Għawdex, semmi frotta safra. Lumija. L-istaġun favorit. Xitwa. Persuna li tirritak. Il-mara. Li ma'allem. Pjaneta fis-sistema solari. Mars. U l-lin skada u dak kien il-fast Popcorn? Family Feud. Stjamlu xaġa tajba Family Feud. Le, jena actually, l-mistoqsija li xtaqt nsaqsija kif minn promo daqsek tajjeb, ħareġ program daqsek ħażin. Eżatt. Jien ma rajtux, ma nafx. Ma nistax, men, dawk l-ktijek. ċajt jista' jkun naqra ħjar u għajja. Għandek kull Family Feud ta' dinja. Maħna xejn Ben Kamil. Mela Ben Kamil jgħid iċ-ċajt, jew Ben Kamil jimmodella. Jiena ngħid ċajt fuq u Ben Kamil. Vera? Ejja. Għaw ħafna nies jgħidu ċajt fuq u Ben Kamil. Il-kollega tiegħi bija diċ-ċajta. X'inhi? Jiena qed ċajta fuq Ben Kamil li tafu li għandi l-grupp ta' ċajt Void. Xiex? Le. Ma naf xejn. Tafu li għandi l-grupp ta' ċajt Void jiena min jitwiled Void ma jmutx kwadru. Dak tiegħek? Jiena u Paolo Mizzi, eżatt. Stjarra, jgħidu għaxa fidijak, għara. Ejja, dak ilu 15 sena jeżisti dak il-grupp. Ejja, ilu ħafna. U għandu xi 15,000 membru. Imma ma tantx postja hawn nies daqs kemm għandu membri, ġifieri mnallax biex tedminjaħ. U darba ktib ċajta li vera ntoġbot dal-grupp. Anzi ħanejdilkom, bat wara ngħidilkom Ben Kamil ħajftaħ ħanut tal-underwear tan-nisa. Ħajsemmih Kamil Toe. Tajb, kellu. Kamil Toe. Sabiħa bi ħanaqt jitħaq il-PJs, mux na. Mux ħas. Ejja, mux tajba dik. Mux ħasbina, PJ tajba. Tittara miktuba u kol. Memx AIDS ximkien l-xajta tajba. Kamil Toe mimri. Tajba di, tajba. Ħarġa provaġi. Ħarġa għadda fuq PJ għal-istess, Ben Kamil ħajiftaħ ħanut ġdijt jismu tal-underwear tan-nisa. Kamil Blades. Zomma. Tatuma darek. Mela, Kamil Majes. ħanamel appell issa li n-nisa Maltin, jiena nassigurakom imniex gay. Lex, Għabila fl-aħħar. Anzi, kunu tridu jekk ma tidux tfal, għax jiena marriċ tfal, fimt? Nista' ngħidha dik, mhux għax nixtilhom l-vjolenza, ġast ma rridx ikolli. Ma rridx ikolli tfal. Ħafna nisa ma rridux it-tfal. Ma tantx tinsib minnha ma. Għax kemm għandhom. Kulħadd irid it-tfal, hekk? Mela, ma ġieli more dates hekk, fimt? U ngħidulhom mal-law, ngħidulhom min ma rridx tfal. U daqshekk
Ma l-ewwel ġurnata tidilhom li ma trix tfal. Icebreaker kbira dik. Mattini date. Ma tistax imqattax xi jom darba darbtejn tlieta u Le, ma rix naħliħin. Ma vera, stu, bete, aħjar, pattiċizzi kjari għamik. Tajba, eżatt. Pattiċizzi. Pattiċizzi. Patti kjari kif Pattiċizzi tari, pazziriċi. Patti kjari amicizja lunga. Patti kjari amicizja lunga, proset. Mela, għanna intervista ma' Gemma Portelli. Issa, ġubat il-signorina Bernard id-deq taħra barra ma jmux juhu ġem ta' għallut ma' koxtu. Sa xejtu punt nifmox biex tinżel b'dak il-pizzer kollok il-kuttejn Bud Spencer biex ma tiznuqx għal darek fil-ħara. Bil-linja kannella ma' wara tiġi sekkonta tisuq il-rota fit-tajn. Immerra. Prosit. Meta wieħed jiddeċidi jifrex għallud barra dejjem għandu jieħu ċertu prekawzjonijiet bħalli jinstalla one-way valve ma' toqba ta' sormu ħalli one ma jiġbitx lura l-arja tu jevita mill-li sħabu jqogħdu jdaħlu l-affarijiet f'sormu waqt li jkun qed jaħraq. Sakemm ma jħux pjaċir għax dak il-każ ma jiġix rape. Jiġi mart tal-moħħ. Non konsensuali. Non konsensuali. Iftaħar. Non konsensuali. Process. Darba minnom kelli għabtit nara naqra kummidi. Allura nibtlu fuq il-CNN. U nara lil Bernard, mux Bernard tan-nazzjonalisti, nara dak għas il-TV ma jġibu ħsab għara CNN, lil Bernard Satariano dak li isu Mr. Bean wara li kien laġin kullu tad-dinja. Net jemmel video tal-promozzjoni tas-saħħa jismu Ibqa' kulek u zabbab tarom il-45. Ozempic. Isma minni. Ozempic. Per kurzizza da meta joqtu li xaħat jistupra qabel jew wara li jmur jaħrad dar. Ara kemm jiġi tallek meta jiżloqlu qallut fil-qalzitu jibbislu. Jiġi jimxi iso għandu saqaħ tal-injam. Bekk ikun jista' jagħmel riklami ta' fino wkoll. Defsa qalbi. Int? Defsa. Ħanina Madonna tal-Oreto xinu defsa anka riklam tal-Godaħal. Meta d-dar għandu l-melita, temmen faċċol, laqi. Puh! Dan narċisizmu kollu għas-sinjar ċalli dak ir-romblu lankom fl-studio huwa. Silil killer. Tajli xejn mal-atturi kollam tekkin. Jew issibhom iċċassati jew inkella għaw trouble iktar minn mara edha biħ. Azzistu lalla. Azzistu lalla. Azzistu. Fimt? Tajba, bikkini jgħat kull dar. Tajba, bizzakat, tajba, posti għoġob. Vera, fjessi għabaz. Tajba, proset, PJ. Mela, aħna, issa, wasalna l-axar loba, Għanna l-axar loba, inti dilettant tal-film scholar, allura, għalli jistabbili xejna li jinti dilettant taħħom. Allora, deċidejna l-intuk il-privileġġ li tajdinna dawn il-film scholar jixraqilhom xilli actually ikunu jeżistu. U dan ġifiri wieħed minnhom jekk ikonna lash bizzejet tajjeb tipo lura li ikun we can actually produce one of these movies ġifiri. U ħantu kill-lista tal-affarijiet. Mela, ibdin ġejdi ħanilħaq. Mela, l-ewwel film. The Exorcism of Becky. Tajjeb da, tajjeb. Kollu xi sena sex fih għax ma kinux qalu għamlet xi blu film. Imma kollox undercover. Għamlitu il-blu film għax semat minn John Suda. John Suda għalla biex tasalek tittamel bil-fors. Mela, li jmiss dana l-iktar horror film anticipati kun żgur. Antipatiċi. Assuda kuntar! Baby, subja fuq il-baby!
Il-pala ma kanġi tajjeb. Ġana sal-for idu nejdu spoon. King Kong. Tajba. Diti horror film nasab jasal. Tiffinanzjah da ent kieku. Ejja. Da, xie xamel il-podġi? Riti poġġi Ruta Majra president. Ejja. Għara kem kienet legali l-kok qabel. Reċenti ħafna dan, Tal-farfet. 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 Għamil sider il-nisa kolla. Eżatt. Tajba. Dan għaw kol, naħseb ikun hit kbir film li ġej, horror film eżagġerat. Marika Gump! Run, Marika, run! Jiret lek Marika l-izbali għajt. You were under the radar? Ma konniex nafu minnek missa folona. Bursaja la jeda. Naħseb. Kompli għazeb. Li bis. Tista tkun Clint. Ta' The Shining. Tista tkun Clint. Dan influencer fuq id-drogi u hekk. Eżatt. Ex-addict, Clinton addict. Ħamud. Li miss, starring Alex Borch u Clint Camilleri, Pirates of the Fliegu. De Bono dik. Giovanna De Bono. Tajbos. Ja kolla uċinu. Eżatt. Aħjar bil-vapur ta' deċa. Vera, kemm inti ignorant. Missed opportunity. Li miss. Les Miserables. Il-lostja. Kemmi tajba wis. Da tajjeb namluħ t-shirt, ġifiri. Da tajjeb. Isli mistej da tajba. Għalli fideja. Dana l-iktar li dom naħdem fuq kien li jmiss, ġifiri dana il-favorit tagħna. Silence of the Transgender. ħatoqat luni. Qed nistordi kif jiġri lilek, Max. Il-lostra. Maħniex ngħidu they need to silence them, all right? Il-lostja Madonna kif bikkejtni. Ma kienux kollha horror, by the way. Horror kif ġibtu għamintom. Mux ovvja. Kif ġibtu għamintom saru horror. Il-qabba kemmi tajba dik l-edit, eġet fakka beqaw U jek tara l-oriġinali, spot on, dal-istess pa l-oriġinali. Tajba, l-edit tajba ħafna. Silence of the Transgender. Silence of the Transgender. Transgender. From the terrifying bestseller. Mela. Jimporta li ċaħġa. Biqab kolla. Ejja, qabbadna l-period. Teri, nitċajtaw aħna jti. Għalaj, tajjeb, biex btuxan. Pero transgender ti. Mux transgender. Għax li quoted minn għanda. Quoted minn għanda. Għalek. Transgender, yes. Tajjeb, nal u għawek dan il-program tan sabiħ. Pero qabel, qabel għanna ċaħġa. Għanna l-axħar set ta' Bicċa mill-intervisti. Quotes, questions, mistoqsijiet u replies minn għand il-ħabib kbir tagħna, ħabib kbir tiegħek, ex-kollega x'aktarx Gemmo Portelli. Wara li R-Raid ġismin tiħal Jane Marshall waqt il-filming tal-Madonna ta' ċoqqa jew kif jafuha bl-Ingliż Our Lady of the Ċoq. Derik li l-Madonna. Dak il-ħin kont naf xi rrid minn għand il-mulej li kuljum xi niftaħ għajnejja fil-ħodu niqaf nieħu l-LSD. Jien naħseb fil-karriera tiegħu għattur għandu jinduna meta missil. Għandu jinduna li bil-pasta żati bil-klim ħażin in-nies ma titħaqx.
Imma fejn semmi l-alla fil-batal biex id-daħħa. X'min għalik? Taf tir-reċta? Johnny Navarro, dak kien jaf ir-reċta, fimt ħaqqal dak kien jaf ir-reċta? Johnny Navarro. Johnny. Ġejt għamilta tajba. Qabel kien fax is-sipatriċi, kemm issib waħda sabiħa, tistupraw it-tieħa party. Ring storja differenti. Wara tittoq toħdan psychologist. Aqtaw li kursi ta' kemm ħallaskom Bernard biex ġi fuq il-podcast. Xejn qed iġibu wisq nies ma jafhom ħadd. Tawwaqna l-familja ta'kom guests. Jaqgħu. Sibtuha diffiċli wara ta' G. Jones. Milux rajt horror tajjeb ta' dal raġel li besħwex tal-hippies imexxi dis-setta li bil-forsi rridu jgħixu fid-dwejja u bil-geddum. The Passion of the Christ. Fantazi. Erezijiet. Isma, Dan Bernard, immoran xi beautician? Għax fil-kas għajdel għazzar maġ bħala beautician fallet iktar mill-fabrika s-soldini. Isma tal kurzita dak Bernard tidur it-toroq b'dak il-make-up kollu ma' wicċu. Xinu? Dak, wicċu il-ħaqqa d-dentatura tal-Redentur xinukra. Għasħaqqa dan inventaw il-baba u għatfall kanna Silence of the Lambs wara l-Kilvan Torti. Umma tridu taraw jahra għaxi u mejn iż-żomma jahra kull għallotis għal-bomba li kienet waqfu l-kopla tal-mosta fil-gwerra. Mandom xaqsmu għal-bombi tissa l-bombi tal-lumu ma' zar, greasy. Insomma, dal-waqt niskopru xħat faqqa gwerra d-doq trumbetti iktar minn Jazz Festival. We'll meet again, don't know where, lost your xnintet. Din hija waħda mill-poeżiji rilassanti u romantiċi li nikteb meta nkun għal-kwiet fil-veranda nixrob bela misħum bil-lumi. Naqbdila rasa u infaqqa ħela ma' tostira u rekt il-rapportani naħxila il-karriera. Ħasra li għal-Bart Marshall moħu biex jimmasturba l-kultura. Imna għaxol bħalissa fuq porn ħabqas nilħaq dafa senta li ma kunġibx il-keyboard li ba. Masturba meta Se nibdew reality ġdid Big Brother mill-Parlament Ewropew ħanalqu l-membri parlamentari fl-imkien għal 4 snin intom 800 biljun armamenti u narawx dizastri joħolqu. Ciao ciao Finland! Xinu? Diġa jagħmluha? U faqqa Putin Finland? Dal-waqt. Apika. Spasiba! Ma, nirringrazzjaw l-sponsors li ħadu ħsib li jissapportjawna wkoll għal din il-poddata tal-lum, A2Z Electronics, għall-AC with Tech, li juża l-Spooner, onlineintimids.com, għat-toys tal-adulti li juża l-Spooner, 5pointsgrowing.com għal pjanti 18+, Fire and Fork, kull narti erba jkollu all you can eat meat 50 euros biss, ikollu kol available l-istretta li huma partners tagħna wkoll bil-birra, pinta stretta, pinta pjaċir. Black Box Pro jieħdu ħsieb l-audio tagħna u l-apparat li biex naslu għandkom u kif ukoll il-Met Photography li qiegħed hawnhekk joħdilna ritratti u MI Media, Mi Media illi jihostjawna kull podcast li nagħmlu. Agreed. Thank you guys. Thank you big time. Bernard, ħadd pjaċir? Jiena wkoll, sanaraw niġix cancelled. U kemm ħadkunu tistgħu tużaw minnu dan wara kollox. Hemm xi biċċiet illi cancelled. U nixtieq nagħmel appell jiena jekk inti mara li ma tix tfal u għandek dubju jekk inhix gejja u le. Ejja, u tixtieq tirret kmieni. Tirret kmieni. Satarjano fuq Facebook. Hemm xi tip għandek xi xogħol ġej għaxet li. Iva, filmjajt 6 short films dis-sena diġà u ħajħorġu 5 minnhom fis-2 April. Forsi all on one day? Iva, għaxan April Fool's Short Film Challenge.
ħajkun okay. intwera Liden għallejn Nice. wieħed biss imma. U t-ticket ħajnħatfu mal-ewwel għax nofs is-sala tkun cast and crew u Agreed. nofs liħor. Agreed. Imma mbagħad ħajntweraw fuq il-Short Film Festivals ta' Malta Short Film Ostia. Festival fuq TVM, per eżempju. Tajjeb. Il-Gozo Film Festival. Sibilna xi ticket ħanatu għom rigali xaħat. Iva ta' Mela, Għattu ix ċajta! Sibilna ticket ħantu għom rigal. Ma kellix ċajta tajba. ħatatu li għal-live show? ma fimtekx. Sibilna xi ticket. Ħalli natu għom rigal, għax mardux imorru għahna. Tiġi xo. Jek sibilna anki let us know. Vera kurjus niġi jena ġivina naċtamra. Honestly, il-ftit li rajt għawek u kif ukoll, vera kurjus nimuna Son of God. Vera proset, you have a good shit going, keep it up, fil-kompli sejrek. Toqgħod tgħid imma inti jekk meta tmut jagħmlu biography tiegħek ukoll short film ħajġi. Eżatt, vera. Short career ukoll, short career. Għada tibda issa. Tajba ħafna. Le, tajba. Tajba ħafna. Vera tajba kien. Jina ġobni dat tip ta' xajt anzi. Jina għaseb, għandi fin li zammejt naqal breaks. Jien iva zammejt ftit il-breaks. Slowly, dat niġu għacċettati Malta. The point, edin slowly, edin niġu. ċen niġu għacċettati. Għati ċans. Vera bene, tibiddel il-drug dealer, bro. Tittati dak il-5 snin, 6 snin ċans. Mbagħad niġu. Irrit jina il-grupp. Sena ċat. Are you being cancelled? Irridu jgħal l-ewwel. Business model jaħdem għax xi 20 sena li ġej ħadd ma jazzarda jagħmel bħal. Għalek ma tkollx competition vera intom. Vetu, ma apparti li ħatmu kapaċi kol istess. Illi baħanerġaw nibdew. Ejja naqtaw spoon, nħliet il-hardis. Le, imma guys, rifona jgħal Bernard għati xie plugs, għandek xie ta' plugins. Għanni kif kreat Instagram ma nużax. Bersat_actor. bil-bajta Silvi Kodriġ, veta, ibatulu l-private messages emmek. Għax għallu li bħala. Naqra tips il-sera zerafa Għax għallu li bħala attur, tit il-kollok Instagram, il-lum ma Facebook, izek anzjan, film, dek kullatek għalli. Veritu, għandhom U għamiltu. Prosa, biex xiri follow jgħu Bernard Satajano, sibu fuq socials kolla. Aħna, sadattank, irridu nejdu thank you kbira lilkom il-viewers. Sadattank għalta, sadattank, għatjerni tank. Vera, ġid li ħazina. Għandek vera, Malti ħazina. Ma le, ifem naf li sadattank. Imma jena ħadxi 3 għalla pinet birra. Xrobna bellu. Lasċa ta' filot. Anka fuq 3 pinet il-mama jitkellimx Malti tajja. Ejdilom, PJ. Ejdilom. Isma intom ma qed teħdu pjaċira. Sorry, waqqaftek imma. Jala, ħammorru li. Guys, thank you very much lilkom. Follow jawna fuq socials kolla, Facebook, Instagram, Spotify, TikTok edin kullim kien @buytobacon.com. Tinsewx, il-tickets tal-live li ġejjin, imma però, grazzi kbira, lil-mistiden, Bernard Satajano!